L-ewwel nett l-eġġ ta' Malta n-nix. Ħanibdew nesperjenzaw ovvjament il-Covid għalmitna. Il-Covid ġiet fuqna mingħajr ovvjament ma konna nafu dak li forsi kien pjanat li fid-dinja isir minn hawn 10 snin oħra jew minn hawn 5 snin oħra ġie fuqna bħal sajjetta. Allura kellna nikkontribwixxu għal din għal dis-sitwazzjoni għal di-ċirkostanza li qiegħda magħna. Ovvjament jiena inħares lejn il-mezz ta' kif nibnu l-ekonomija, ta' kif nagħmlu l-business hawn Malta, hawnhekk nirreferi lejn l-SMEs pereżempju li tant huma importanti għall-ekonomija tal-pajjiż kif ukoll l-ospitalità, is-sidien tar-ristoranti daw kollu huma businesses differenti. Irridu nifhmu li llum il-ġurnata jeżistu metodi differenti, metodi diġitali li rridu ninvestu fuqhom. Ninvestu mhux mill-lat ta' apparat jew konnessjonijiet tal-internet u tal-affarijiet imma iżjed fit-taħriġ u l-informazzjoni ta' dan is-settur. Kemm huwa importanti li nibnu qafas edukattiv mhux għall-istudent jew għaż-żgħażagħ tagħna ma propju għal min huwa imprenditur illi jaħdem f'dan il-qasam ħalli jkun jista' jesponi il-prodotti tiegħu, is-servizzi tiegħu aktar mhux biss fuq pjattaforma lokali imma iżjed lejn pjattaforma globali u internazzjonali u hemmhekk huwa il-qafas ta' kollox.